Jibda twaqqih ta' binja li kienet qed tintuża trobbija tal-annimali fl-imrieħel. Sit il-post kien ilu għall-aħħar snin juża fabbrika abbandonata li kienet tintuża l-manifattura tal-amara f'post barra miż-żona tal-iżvilupp li tinsab fl-imrieħel faċċata tal-Ambaxxata Libjana. Lura f'Jannar l-uffiċjali sabu 20 ta' tjur ta' speċi differenti fosthom madwar 300 tiġiġa, srieda, ħamiem, 33 pappagallu, tjur eżotiku ieħor, dan minn barra fniek u qattus. It-twaqqih tal-post beda wara li l-qorti ma laqatx il-mandat ta' inibizzjoni mis-sit. Sal-lum diġà saru żewġ fażijiet, dik li tneħħew l-annimali mill-post u wara sar tindif tiegħu. Issa fit-tielet fażi beda t-twaqqih tal-bini bl-iskop li l-art terġa' ssir agrikola kif kienet oriġinarjament. Il-medda ta' art fija 2400 metru kwadru. Is-sit ġie offrut li jieħu lura l-annimali iżda s'issa dawn għadhom qed jinżammu mill-awtoritajiet. Jidher ukoll li hemm kwistjoni għaddejja kif is-sit qed jitlob li jieħu lura kollox fosthom ammont kbir ta' pannelli tax-xemx iżda biex isir dan irid l-ewwel jitħallas skont li laħħaq l-eluf ta' euro għax-xogħlijiet li saru mill-awtoritajiet.